Għaddejjin it-tħejjiet biex quddiem l-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar il-MEPA titressa applikazzjoni li għandha twassal biex isir restawr tal-fanal tal-Ġordan. Il-fanal tal-Ġordan li huwa fuq l-olja fl-asri li ġib l-istess isem inbena madwar 160 sena ilu. Fil-fatt ix-xogħol beda fil-bidu ta' Ġunju 1852 u tlesta kmieni fl-1853. Dak iż-żmien sewa 576 sterlina. Lan tiegħu u li jgwida s-sajjieda u baħrin li jkunu fi triqithom lura lejn djarhom. Fil-fatt hija Transport Malta li tamministra l-post tal-Gvern bħala għajnuna ta' navigazzjoni għal bastimenti skont il-poteri li tija liġi. Fit-tweġiba parlamentari ntqal il-Ministeru għal Għawdex jaf li l-fanal tal-Ġordan ilu fi stat ħażin u fi bżonn ta' restawr. Kien għalhekk li l-Ministeru għal Għawdex beda diskussjonijiet dwar dan is-sit biex jara x'interventi huma meħtieġa. Id-Direttorat ta' Restawr qiegħed fil-preżent jassisti lill-Ministeru għal Għawdex fit-tħejjija l-applikazzjoni. Għal diversi snin f'dan il-post, iż-żewġ kumpaniji Go u Vodafone kellhom u għandhom mamra apparat elettroniku u radars li jintużaw għal komunikazzjoni. Għal dawn l-aħħar 18-il sena, l-Università ta' Malta wkoll għamlet użu mill-fanal billi għandha mammar apparat elettroniku li jintuża bħala stazzjon għal riċerka atmosferika.